Tiftakru xi sena ilu konna tkellimna dwar komik illi qed jaħdmuh grupp ta' żgħażagħ Maltin. Fl-aħħar lest. Minna ufti tal-ħin ieħor nitkellmu wkoll ma' Chris li wkoll huwa parti minn dan it-tim, però qabel ejja nitkellmu ma' Fabio u Mark dwar The Golden Lizard. Dawn l-istorja hija tiegħek u x'hekk Fabio. Iva, ħriġ bil-konċett jiena u bl-għajnuna ta' sħabi erna xiena nagħmluh komik. Issa aħna konna tkellimna dwar dan sena ilu bejn wieħed u ieħor u x-xogħol kien diġà ilu għaddej ftit mhux ħażin. Jiġifieri kieku jkollkom tikkalkulaw bejn wieħed u ieħor b'kollox il-proġett Golden Lizard kemm ħin. Kem ħażmin? Bej wieħed u ieħor fil-free time tagħna inna minn 2008. Sentejn. U fl-aħħar lest? Fl-aħħar. Issa rridu ngħidu li x-xogħol ta' Fabio kien dak illi ħareġ bil-kunċett u bl-istorja u bl-arti u x-xogħol ta' Mark kien il-coloring. Ġifieri inti kellek kważi l-finishing touches x'tgħidilhom. Coloring eżatt x'inhu? Coloring huwa digital coloring bil-Photoshop. Fabio pinġa l-arti insomma u inkja l-artri. Ġifieri l-ewwel bil-lapis u mbagħad ġiha fuq karta? Fuq karta. Wat jina skenjajta insomma tnaddaf l-artwork u tagħti l-kulur bil-Photoshop, shading insomma highlights u flat colors u. Bej wieħed u ieħor paġna. Paġna waħda. Biex tagħmilha x'ikem toħodlok ħin? 8-10 hours. 8 sigħat fuq paġna waħda. Tmien sigħat sa 10 qisu biex sakemm tagħmilhom il-biżat min. U wara li tagħti l-kuluri Fabio kien ibiddillek ħafna. Insomma le ma tantx minn daqshekk. Niftehmu minn qabel il-kuluri kif għandhom jiġu hekk, imma mbagħad kont inħalli f'idejh ċerti affarijiet. Kont inħallih free jażel. Chris huwa t-tielet membru ta' dan it-tim. Chris kiteb l-iskript. Irridu ngħidu però li dan għalkemm aħna qegħdin ngħidu li huwa komik, fir-realtà jissejjaħ graphic novel u x'vera. X'inhi differenza? Fem komik ġeneralment ikun storja li tkompli f'iktar minn edition waħda, ġifieri dak li jkun jippubblika parti mbagħad ikompli parti tu. U staqpa sejjer ġifieri għaw komiks li għadhom sejjer insallum. Graphic novel minna allora tkun storja kompluta, ġifieri din tkun intenzjonata li toħroġ publication waħda li comprises the whole story. Il-bidu ma taħriġ bil-konċett hekk tibta bħala essay u rejta lil Chris. Issa Chris peress li hu tajjeb ħafna biex jikteb l-iskript u hekk beda jħu l-spunti hekk u beda jqassama fi-skript. U mbagħad iffinixjajna l-iskript flimkien. Mbagħad minn hemmhekk inti bdejt tpinġi, litteralment taqbad karta lapes u tpinġi l-istorja u timxi ma' l-iskript ta' Chris. Eżatt qabel l-istorja terġa', qabel l-iskript fl-istorja impinġi l-character designs, bdejt impinġi l-karattri li jidhru fl-istorja u min jgħidli toġbu dik, min jgħidli biddel dik, ġifieri konna naħdmu fuqha bħala tim biex inbidlu l-affarijiet fija. Però mbagħad ovvjament meta wasli jkollok l-iskript, tittimxi skont l-iskript, xi jkun hemm miktub fuqu, titħalli spazju biżejjed pereżempju biex poġġi d-dialog fih. Fabio għamel l-istorja anke kellu draft script ukoll, ġifieri, però li għamilt jiena ix-shape jgħid rajta kollha, rajt xi loopholes eżempju u bdilna l-plot kemm. Ġarment bajna fejtful ħafna li għamilt jien iktar id-dialog mbagħad bażikament ix-xarpin jgħidu iktar, ġibtu daqsxejn iktar adult għax kif benġu aw kif kitbu kien iktar tfal. Jiġri jiena humor tiegħi hu iktar dark allura hemm dik l-influenza wkoll. U ħdimna flimkien ta' ġifieri għamilna żmien twil. Ma nafx kemm ir-rewrite għamilna, rajna ħnaħseb xi erba' darbiet u dejjem inbidlu u tibdella u tibdellem. Ma fl-aħħar issa kuntenti bih. Meta tkellimna sena ilu, konna tkellimna fuq il-fatt kif intom tlieta min-nies li għandkom influenzi totalment differenti. Jiġifieri inti kellek issib xi tip ta' kompromess, Mark, meta tagħmel il-coloring ta' dal-comic tagħkom, kellek issib xi tip ta' kompromess għaliex forsi hemm min jogħġbu ċertu stil u hemm min jogħġbu ċertu stil ieħor jew tajt it-touch tiegħek. Efem, peress l-istil Fabio ma għandu naqra influenzi ta' komiks amerikani u speċi pinġieħ fuq dak l-istil tit iżżomm isek naqra ma dak it-tip ta' coloring, però naħseb illi għamiltu daqsxejn bright forsi. Ħadd daqsxejn dak l-element. Inti joqtok iktar il-manga, għax vera? Jien daqsxejn iktar fuq il-manga ġifieri.
Però kif qed ngħidu, trid iżomm l-istejl biex il-kulur ikun intunat mat-tip ta' artu perché xi jkella ma jkunx jagħmel ħafna sens ħanej. Min baqbek l-iktar? Mark imma jew Fabio? Mifhem, da jiena iktar Marku Fabio kienu jiġġieldu jargumentaw. Jiena isni hekk wieħed iċempelli li jgħidli kontra lieħor, mbagħad iċempelli lieħor jgħidli kontra lieħor, jien nipprova hekk inżommhom biebu. Imma biss-serjet aħna ħin kollu hekk għaddejjin, ta' ġifieri nabdu ma' xulxin. Però fl-axħar mill-axħar kulħadd kuntent biex xogħolta kulħadd. Marti mill-proċess. Eżatt, ħajni, sentejju, ma tistax ma tiġġieldx. Fl-axħar, il-ktieb lest, ġifieri, issa tiġi stampat u ġvera se jkun jagħtu wkoll imniedi bħala parti mill-Comic Con issa x'imiss allura. Bħalissa. Għan nipprovaw nħallu r-rota dejjem iddur u xek. Wara l-Comic Con naraw kif ħammorru insomma, però diġà għandna fil-pipeline għandna stejjer oħrajn u diġà din naħdmu fuq komik ieħor. Storja oħra hemm. Eżatt, eżatt, storja oħra hemm, ġifieri u diġà qegħdin nagħmluha bħala script. Character designs diġà għamilna xi ħaġa. Ġifieri hemm għedin. Mark taħseb li ħaddhom sentejn sakemm it-tina l-comic lames però. Għaxina smajt l-inti li domt ftejt mill-li t-taw nix nifem? Fimni, jien kelli l-iktar tul taħin. Jien l-iktar li kelli xogħol ta' ġifieri, għax dar-raġel li penġin għamala ġifieri, dajdu mi penġi kwarta pejġ, u jiena namelt minn sigħat. Ġifieri, u jibda jċabxafom l-ok mazzi, għek fuq xuxin, ħaħdem. Però ġifieri, mill-li qed naħsbu di darba se naħdmu bxi teknika daqxej differenti bħala artwork, mhux ħanikxu fħalissa, illi suppostanda tkun daqxej iktar, tmixxi daqxej iktar ħanejtek. Tkellimna fuq kollox, u ma tkellimniex fuq bejn wieħed ieħor dak li huwa l-plot ta' The Golden Lizard, ta' fuq l-istorja mingħajr ma nikxfu ħafna. X'inhi? Fem, bażikament hija storja jiena nikklassifika bħal adventure comedy. Il-main influence isom kienu dawk il-movies li kienu joħorġu fl-80s, dik il-body adventure, fejn għandek dak il-humor. Bażikament għandek żewġ karattri li jintaqgħu ma' xulxin u mmorru għal din l-avventura biex isibu dan l-alleged treasure tal-Golden Lizard. U minn hemm mbagħad ħafna intriċċi u affarijiet u hemm daqsxejn action ukoll. Naħseb bażikament u dik hija l-istorja. Mistoqsija ta' antipatku, kieku jkoll kont tbidlu ħaġa waħda minn The Golden Lizard, xi tkun? Il-kalerist, le, sorry biex niċċajta. Le, tant oġobni kif żvolġa x-xogħol, veru domna però kuntent ħafna bil-riżultat, ġifieri. Kolli nbiddel ma nbiddel xejn, sinċerament. Jiena happy, ġifiri, wahda minn raġunijiet għalfej kont indum daqshekk, għax jiena fit iżejjed, ġifiri, bħala. Xorri t-tamlu sew. T-tamlu sew. Fil-fatt, etnaraw l-axħar beta print, ġifiri, għabel sejmur għal-printing, ġifiri, zidu ċerti affarijiet illi ma laqtunix, għadnaw sakke mir-raġajnijom, ġifiri, effects bħala text effects, ġifiri, għajnaw sakke mir-raġajnijom, għax jettilom. Mhux ħanħallikom tipprinti jew kif inhu għax. La jkun hemm xi ħaġa ddejjaqni. Paġna favorita mill-comic li mi? Il-paġna favorita. Marriċ inkun spoiler ġifieri, imma hemm action biċċ action nara violenti hekk speċi fl-aħħar li ma tkunx qed tistennija. It-twist fl-istorja biex niftehmu. Ej, speċi da twist. Ifhem, l-istorja dejjem da tipponta lej dan it-tip ta' ending, ġifieri, ma tobsorx li ħajkun daqshekk ċumbu mek surprise. Hemm xi paġna li tiffrejmja fil-kamra? Hemm waħda ġbidni ħafna ta', ejwa, action sequence ta' jibba wkoll. Ħafna sparar hekk u ħafna mostri. Taklu l-page number ta'? Ma minnilux page numbers. Dan il-comic se jiġi mniedi bħala parti mill-Comic Con. Tkellimna s-sani għaddiet dwar il-Comic Con issa se terġa' ssir ta' fuq il-Comic Con, però x'inhi u se jsir differenti minn snin oħra. Dan huwa t-tieni edizzjoni, s-sena l-oħra kienet l-ewwel darba li għamilna l-Comic Con.
morna tajjeb ħafna, ġifieri aħna bħall-organizers ma konniex qed nistennew li ħajkun hawn daqshekk demand, però n-nies tawna feedback pożittiv ħafna u komplejna minn hemm. Dis-sena ħajkun jarġa' fuq jumej, 16 to 17 October, St. James Cavalier, il-belt jiftaħ qisu għal xi l-10 u nibgħu sejrin sas-sitta bow days. Li għandna ħjar din is-sena ovvjament titgħallem mill-esperjenza bħala artisti ġibni iktar. Jiġri s-sena l-oħra kienu kollha mill-United Kingdom l-artisti, dis-sena għandna minn hemm għandna wieħed Taljan u għandna waħda Amerikana wkoll. Daw x'jagħmlu eżattament waqt il-Comic Con? Daw jagħtu lectures, jiġifieri aħna nippruvaw dejjem inġibu nies b'esperjenza, eżempju l-Amerikana hija għandha publishing house tagħha wkoll li aġenta kienet comic creator u saħansiet trapenġa ġewwa ġew comic ukoll, jiġifieri għandha esperjenza vasta. Jagħmlu talks u workshops man-nies anke għandna wieħed ħajjagħmel dak li penġa l-cover tagħna għax tajb ngħidu li l-cover ta' graphic novel tagħna penġa wieħed Ingliż Tim Perkins. U għajkun emmek għat jifferma il-graphic novel. Daw kunu għat jifferma u xol taħħom jiskeċċjaw dak il-ħin, kunu għat jamlu ħafna affarijiet u bazzikament il-ħin kollu jiduru. U ma waħda mill-attractions, apparti minn hekk, mbagħad ħajkollna films, ħajkollna video games, ħajkollna tabletop gaming bħal Warhammer u dal-affarijiet, role-playing games, ġifieri ftaħna ħafna iktar dis-sena anke bħala retail stands ħajkollna minn ibiħ speċifikament affarijiet li juża l-artist biex ipinġi, ħajkollna minn ibiħ modelli, minn ibiħ figures rata ta' ma' comics, ġifieri dejjem ovvjament qed niftħu.